Din il-ġimgħa pajjiżna kompla b'aktar aħbarijiet pożittivi, dan hekk kif kien ikkonfermat li pajjiżna rreġistra surplus ieħor u Standard & Poor's bidlet l-outlook dwar pajjiżna minn stabbli għal pożittiv. Iżda quddiem dawn is-suċċessi, il-kap nazzjonalista Adrian Delija uża l-ftit minuti li kellu fuq Radio 101 biex jitkellem kontra dawn ir-riżultati pożittivi. Negattiv bħalma kien il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Sa mistoqsija tiegħi waħda illum hawnhekk imbagħad fil-ġranet u l-ġimgħat li ġejjin dan is-surplus fejn qiegħed. F'dadija negattiva, Delija staqsa fil-but ta' min qed imur is-surplus. Dan is-surplus dan il-ġid allura. Jekk il-gvern qed jgħid li qed jirnexxielu joħloq il-ġid. Fejn qiegħed? Bil-Partit Laburista jwieġeb fi stqarrija għall-mistoqsija ta' Adrian Delija. Is-surplus fost oħrajn mar għal dawk il-miżuri li waslu għat tnaqqis fil-faqar, għand il-pensjonanti li ħadu żieda fil-pensjoni wara ħafna snin, għand il-ħaddiema fuq il-paga minima li raw żieda wkoll, għand dawk l-eluf bidħul baxx li jikkwalifikaw għal in-work benefit, għand pazjenti ta' mart kroniku li qed jingħataw iktar mediċini b'xejn, għand pulizija li se jibdew jitħallsu tal-overtime li ma ħadux fil-passat, għand ħaddiema li għal snin twal sofrew inġustizzji, għand il-persuni b'diżabilità li qed jgħixu fid-djar ġodda fil-komunitajiet u jaħdmu, għand dawk li jfrankaw l-eluf ta' euro bl-iskema tal-first time buyers, għal proġetti infrastrutturali, għal bini ta' skejjel ġodda u għal faċilitajiet sportivi ġodda fost oħrajn.